Il-komitat li twaqqaf fi Vienna l-Austria s-sena li għaddiet laqa iżjed minn 6 mitraġel u iżjed minn 200 mara il mentaw li s minn assisin u rappresentanti tal knisja Dan il-komitat kien twaqqaf wara sensila ta' kazi li nkisfu s-sena li għaddit fl ta' buzi fuq tfal minn assisin. Fl-Irlanda mħallef autorizza l-publikazzjoni ta' rapport war cover-ups li l-om sintuali siru knisja fl-Irlanda biex nżammu mistura kazijiet ta' buz Fost affarijiet oħra fir-rapport jisemma kif isqof li servi fil-Belt ta' Kork żamm sigriet mill-Pulizija informazzjoni u dan fuq ordni tal-Knisja. Fir-rapport u kol saċerdot li f'Lulju li ġej serja diġuri fuq akkużi ta' abbuż sesswali. Il-bqija tar-rapport se jkun ippubblikat fil-jiem li ġejin u jkopri każijiet oħra ta' abbuż fuq minorenni involuti fihom 18 il saċerdot.